Il-qorti ordnati s-sospensjoni tal-pubblikazzjoni ta' sejħa l-offerta l-beħ tal-Isptar St. Philips f'Santa Venera sa' tmiem ta' Marzu li ġej. Din it-deċiżjoni ngħatat mill-Prim Mħallef Ian Spiteri Bailey fil-kawża pendenti mill-HSBC Bank kontra l-entità The Golden Shepherd Group Limited li mmexxija mit-tabib Frank Portelli. Kien fit-22 ta' Lulju tas-sena li għaddiet meta l-prim awla tal-Qorti Ċivili kienet awtorizzat li riċevitur uffiċjali biex joħroġ sejħa pubblika għall-offerti. Wara din id-deċiżjoni tal-qorti, it-tabib Portelli informa lil qorti li kien hemm interess minn Carlo Stivala biex jixtri l-kumpanija. Wara li jinqataw id-djun b'din id-deċiżjoni tiġi kontesta minn HSBC e kif huma sostnew li l-obbligu ta' riċevetur uffiċjali huwa li jiżgura l-aħjar offerta possibbli permezz ta' proċess miftuħ. Fid-deċiżjoni tal-imħallef Spiteri Bailey ġie notat li din ma kienx l-ewwel darba li tressaq tali argument mit-tabib Portelli. L-qorti laqgħet it-talba ta' Portelli biex il-pubblikazzjoni tas-sejħa tal-offerti tiġi sospiża sal-aħħar ta' Marzu fejn anke awtorizzat laqa bejn ir-riċevitur uffiċjali u Stivala. B'dan tal-aħħar jiġi ordnat ukoll li jippreżenta bil-miktub il-pjan tiegħu, inkluż kif beħsibu jissodisfa l-kredituri rreġistrati. Intant, ir-riċevitur uffiċjali ġie ordnat jippreżenta rapport dwar il-laqgħa u l-fattibilità tal-pjan sal-aħħar ta' frar, filwaqt li l-imħallef saħaq li kwalunkwe ftehim li jista' jintlaħaq irid jiġi approvat mill-qorti sabiex iseħħ.